Erbiċidi li fihom il-kimika glyphosate se jkunu projbiti f'pajjiżna minn April li ġej, dan wara li diversi studji xjentifiċi konfermaw għal darb'oħra li l-kimika tista' twassal għal kanċer fil-bnedmin. L-ambjentalist Alfred Baldacchino spjega kif il-glyphosate ilu snin twali jintuża bħala erbiċida f'pajjiżna. Fakkar kif diskussjonijiet mill-Unjoni Ewropea dwar din il-kimika ilhom għaddejjin minn April li għadda, propju żmien fejn beda joħroġ l-ewwel studju dwar il-ħsara li jagħmel il-glyphosate. Hawnhekk Malta kien l-uniku pajjiż illi vvota kontra li l-liċenzja d-distribuzzjoni tal-kimika tkun imġedda. Il-vot ta' Malta kien imħabba illi hemm prinċipju ta' prekawzjoni għadulu, illi jekk inti ma tkunx ċerta illi dan ma jagħmilx ħsara, allora ma jintużax, għax mhux l-ewwel tużax u mbagħad tissib li qed jagħmel ħsara mbagħad waqf għax ħsara hija irreversibbli. Spjega wkoll li dan jaffettwa l-ambjent naturali anke f'postijiet fejn ma jkunx intuża, dan għaliex f'pajjiż żgħar bħal Malta il-kimika faċli tinfirex bir-riħ u tolqot setturi oħra indirettament. Dan jeqret il-fjuri li jikbru s-slavaġ, jeqret l-ekosistema ċerta ħajja li jkun hemm insetti oħrajn u anka in-naħal speċi waħda ma jkollhom xjuri fejn jiraw. U t-tieni dawk li jċabsu bih imutu wkoll. Skont l-ambjentalist, il-pass li jmiss issa li l-użu tal-glyphosate se jinqata' huwa li dak li jkun anke jekk mhux mitħla tas-settur jeduka ruħu dwar dawn il-kimiċi li kapaċi jaffettwawlu saħħtu. Spjega kif għalkemm id-domanda tal-glyphosate kienet kbira u li l-profitt li jsir minnu kien tajjeb, hawn mezzi li jħallu l-istess effett u jagħmlu ferm inqas ħsara. L-istudju li qed isiru llum qed jintużaw mezzi naturali biex jikkontrollaw dawn l-affarijiet mingħajr ħsara għal saħħa tal-bniedem u mingħajr ħsara lill-ekosistema kollha.